L-għodwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin jarawna u jisimgħuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħuti sejrin niċċelebraw l-Ewkaristija u jiena minn naħa tiegħi sejjer noffrija għall-erbieħ ta' Ermelinda, Viktor Suda u Paul Buħaġar. Illum il-Knisja 20 ta' Lulju tagħmel tifkira ta' Santa Margherita Verġini u Martri, qaddisa li twieldet f'Antiokkja ta' Pisidja, missiera Edesio u soffriet il-martirju taħt Olibriju fis-sena 304 wara Kristu. Nitolbu l din il-qaddisa Margherita, tfajla ta' 17-il sena, 16-17 sena, biex bħala nożżu il-ġawra tal-fidi. L-isem Margarita mill-Grek, Margarita tfisser ġawra, ħaġra prezzjuża. Inti triq li twassalna ant il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla, inti illum tferraħna bil-festa ta' Santa Margherita Verġini u Martri, bħalma inta għallimna bl-eżempju sbieħ bis-safa u l-qawwa tagħha. Għatina wkoll il-għajnuna tiegħek għal-merti kbar tagħha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ibqgħu daħlin il-qudiem kjoġobkom, ibqgħu daħlin il-qudiem. Ibqgħu daħlin il-qudiem hawn wisa, jekk joġobkom dejjem. Ibqgħu daħlin. Stenna Betty, stenna. Ibqgħu daħlin, imlew il-bankijiet ta' qudiem, please. Bravi. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien wara li Mosè sema l-leħen qalb l-għollieq u jieġeb lill-Alla. Ara, jiena mmur għand ulied Iżrael u ngħidilhom, Alla ta' missirijietkom bagħatni għandkom u huma jistaqsuni x'jismu. Jien xi ngħidilhom? Alla wieġbu, jien li jien, u kompla jgħidlu, hekk għajdilhom lill-ulied Iżrael, jiena u bagħatni għandkom. U Alla kompla jgħidlu, hekk għandek tgħidilhom lill-ulied Iżrael, Jahwe, Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, bagħatni għandkom. Dan ikun ismi għal dejjem u dan l-isem ifakkarkom fija minn nisel għal nisel. Mur u iġbor ix-xjuħ ta' Iżrael u għajdilhom, il-mulej Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, der li joqalli, ħsibt fikom u x'qegħdin jagħmlulkom fl-Eġittu. Jiena nwietkom li ntellakom mid-tbatija tal-Eġittu fl-art il-Kananin, il-Ħittin, l-Ammurin, il-Periżin, il-Ħiwin u l-Ġebużin, fl-art li tnixxi ħalib u għasel. Huma jisimgħu kliemek u int u x-xjuħ ta' Iżrael tmorru għand is-Sultan tal-Eġittu u tgħidulu, il-mulej Alla tal-Ebrej iltaqa' magħna u issa nitolbuk ħallina nitbedu ftit 3 ijiem mixi fid-deżert biex hemm noffru sakrifiċċji lill-mulej Alla tagħna. Jien naf li s-Sultan tal-Eġittu ma jħallikomx toħorġu mingħajr ma jkun imġiel b'saħħa, għalhekk jiena immiet idejja u nolqot lill-Eġittu bl-eġubijiet li nagħmel fih. Wara dan il-Farun iħallikom tmorru. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu.
Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u x'għandru ismu, għarfu l-ġnuż bl-emejjel tiegħu, ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel, fl-ġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lill-Iżak. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. U kattar ħafna il-poplu tiegħu, saħħu aktar mill-edewwa tiegħu, dawrilhom qalbhom biex jobodu il-poplu tiegħu, biex jimxu bil-qerq mal-qaddejja tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bat lil Musè l-qaddej tiegħu u lil Aaron li hu kien għażel, wera bihom eġubijietu ħwejjeġ tal-għaġeb fl-art ta' Ħamm. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Umu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew għandi jintom il-koll li tinsabu imħabtejn u mtaqlejn u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal: Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtejn u mtaqlejn u jien inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u wumli, u intom issibu il-mistrieħ ta' ruħkom, għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej tifħir siddam. L-ewwel lezzjoni. Ħafna minnkom kemm laħquha. Mhux tor tagħhom ta' imma l-ewwel lezzjoni tkompli ma' dik tal-bieraħ. Qegħdin naqraw il-ktieb tal-Eżodu. Il-ktieb tal-Eżodu kif tmur id-dar għandek il-Bajbil, tiftaħ il-Bajbil u għat-tieni ktieb l-ewwel Ġenesi imbagħad Eżodu. U dan il-ktieb tal-Eżodu jitkellem ħafna mill-ħruġ, exire ħruġ tal-poplu ludi l-lud mill-art tal-Eġittu, ħarġu bis-saħħa ta' Alla. U min ħarġhom? Mosè. U l-Mosè min bagħtu? Aħna Alla. Hawnhekk qegħdin fil-lezzjoni. Il-bieraħ smajna li Mosè kien qiegħed jira n-naġ ta' ħatnu ir-raġel tal-mara tiegħu. Il-mara tiegħu kien jisimha Sefora. Jara nar jaqbad fid-deżert jaqbad. Imma dik il-ħuġġiġa li minna kien jaqbad in-nar ta' fuq l-istorja mhux hekk, ma kienx tispiċċa, ma kienx tintemm, baqgħet ħadra u beda jersaq, dan x'inhu, dan x'inhu. U x'inresaq sewwa dan il-bieraħ dan, x'inresaq sewwa? Jisma' vuċi Mosè, Mosè għal darbtejn. Mosè inħasad, dan kif jafni, dan il-vuċi għallu insa l-qor minn saqajk għax l-art li qed tirfes fuqha qaddisa. Mamma mia. Imbagħad għallu mur l-Eġittu
mur għand il-farawn, il-kmand number 1, u għajdlu biex jaħles il-poplu. Għallu, Mose għadan kif jista' jkun. Għallu, s-selezzjoni tal-lum. U x'ħin dan, għaw s-sabiħ. Il-farawn jistaqsini, jgħidli, int, min ba'tek? Jiex ngħidlu, ifmu, Mose qed jitkellem ma' dak il-leħen. Għallu x'ħin imbagħad il-farawn jgħidli inti min ngħidlu? U ekku, Alla ħajikxef ismu hawnhekk bissaw fl-iskrittura. X'jgħidlu Alla minn ġo dak il-bosk jaqbad il-Mose, x'jgħidlu? Alla wieġbu murejdlu semawwa. Jien li jien u kompli jgħidlu jiena u dak li batni għandkom jiena u issaw it-tifsira għaw x-xogħol Alla l-imbierek ħut il-eżiż. Meta jgħid jiena u jien li jien xi fisser? Ifisser isimgħu sewwa. Jien li jien. Jien dejjem kont, jiena għadni, jien li jien u jiena nibqa' għal dejjem. Alla kixef minnu, kixef ismu, jien li jien lil-Mose. Murejdlu hekk. Jahve, dawk l-4 konsonanti fil-alfabet Grek, l-alfabet Ludi, it-tettagramma il-je, il-ħe, il-we u l-he, l-iktar 4 konsonanti soft, dajfejn kemm tippronunzjawhom. Jahve. Jien li jien. U dan l-isem, sibkom fija, dan l-isem tantu kbir, tantu adorabbli, tiġbita min jaduraħ, illi il-poplu Ludi qatt ma kien isemmih, qatt. Darba biss fis-sena fil-festa tal-Jom Kippur, tal-maħfra tad-dnubiet, meta l-qassis il-kbir kien jidħol bid-dem ta' annimal u rox fuq l-arka u jippronunzja dan l-isem darba biss. U n-nies ikunu barra sajmejn xin jisemgħu l-qassis jgħid l-isem ibaxxu rashom u jaduraw l-Alla. Jien li jien, Alla tagħna. Ħut il-eżiż, intom li qegħdin tisimgħuni hawnhekk. U dawk li qegħdin jisimgħuni. Tibża tgħidha, imma dik hi l-verità, mbagħad kemm hawn minna jkasbar bil-sienu dan l-isem Qaddis. Kemm hawn minna min iżeblaħ dan l-isem adorabbli ta' Alla, jien li jien. Ejjew naduraw dan l-isem Qaddis. Ejjew nħobbuh l dan Alla tagħna. Alla tagħna li jinsab kullimkien omnipreżenti. Alla tagħna li huwa provvidenza jipprovdilna. Alla tagħna li jħobbna. Jien li jien. Dan hu l-isem ta' Alla tagħna li qal lil Mose. Inqumu bil-wifqa. Ħuti eżis ejjew inresqu dawn it-talbiet lil Alla. Għamel mulej li l-Knisja tiegħek tkun sinjal ta' ħelsien għal bnedmin kollha nitolbu. O Alla għejn
lil kull wieħed u waħda minna nibnu flimkien miegħek dinja ġdida nitolbu. Għall-erwieħ li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju u l-erwieħ tal-purgatorju li qegħdin jistennew it-talb tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Għall-morda u dawk li jduru bihom biex jarfu jagħmlu din l-opra ta' karità b'imħabba kbira nitolbu. Mulej Alla tagħna kuljum ta' ħajjitna Inta tina il-fedeltà tiegħek bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Inresqu quddiemek mulej dawn l-offerti li aħna llum qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Verġni u Martri Santa Margherita biex kun jogħġbuk bħalma oġbitek din il-qaddejja tiegħek fit-taqbida tagħha sal-mewt għal imħabtek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Nidżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex Santa Margherita ħadet il-martirju tal-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min nieqes il-ħila biex ikun jista' jixhid għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennulek Qaddis. Ismewwiet l-art. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll
għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien dawk li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, Santa Margherita, Verġni u Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Ngħidu flimkien Missierna tiġi saltnatek. La ddaħħalniex. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarrix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-figli tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf tal-Alla. Danu Ġesu bil-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja u tagħna, ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej.
Ejjew nirringrazzjaw il-Ġesu għal din il-quddisa u tqarbina li għamilna flimkien. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli. Nitolbu, o Alla, intellajt lil Santa Margherita fil-glorja tal-qaddisin għar-rebħ tagħha bħala verġini u martri. Għamel li bis-saħħa tas-sagrament li jirċivejna nirbħu bil-qawwa kull ħażen u niksbu il-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Qabel immorru nsellmu l-Madonna, slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, itlob għali. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' Pinu, lontana ħajtin, auf der Ecce nahna,